Mela, l-logħba tal-lum jisimha Welcome to Kowloon. Semmew li ħafna nies li jridu jarawha. Bażikament id-deskrizzjoni ta' din hija logħba tal-orrur indi li fih issib ruħek f'żona msejħa Kowloon fit-tfittxija ta' akkomodazzjoni rħisa. L-abitanti ta' dan il-post mal-ewwel daqqatajn jidhru li huma nies ordinarji. Iżda jekk infittxu iktar fil-fond naraw l-wuxuħ reali tagħhom. Sa naraw. Fittxu nibdew. Tibdix teħed marret 1999 Many the misty skies of China lay Kowloon, the most populous city where poverty and gang violence flourish. Wasalna. However, for a young student, the first and immediate desire is to find cheap housing. Veru. Għatek student, l-erħasu. What awaits him inside the walls? X'għandu ma nkunu nafu naħseb. Grafika tajba mezz. Dettalji huma jistgħu jiġru wkoll. Parameters tad-dawl. Għajlin qatalek id-dawl hawnhekk kif se ssib kaptu. Ħsibthom nies imdendlin mad-daqqatajn. Fejn rridu nisħlu. X'jidrilkom minn hawn. S'issa ma I rented a room in an apartment on the 4th floor for raba solar. Ovvjament, mawx lift. Forse bettaraġ. Xaw. L-loġġa zaddaw. Kelba. Doggy. Ġuħ. Sema raħmela, biex niġu. Flema solari dejna toddu għom. Xim mux not. Sabaw. Sabaw.
left, I put the key in the store, it's outside by the entrance. Talbet. Bibi, ċavetta da fl-store s-sfer. Ġena ġan nizlu s-sfer, għaxek. Xej ġdijt. Il-kelb. Si, kif għanna. Nsiblek naqra kelta, nġiblek naqra ikel. Għan nżajs s-sferen ġbicċa fil-tamma. Għabbenaw xaħat. Store the landlady wrote about. ċavetta xemkien. ċavetta, ejju, għarrit. ċavetta, fejn iċ-ċavetta, fejn iċ-ċavetta. Tennija. L-ikel tal-kelb. Xaħu, sa' niftuħ għalli. Nzakkar. Tafx ħan il-raġġa, għara s-sens. Għala ta' bizgwar. Għana raġġanz. ċavetta. Ġaraġi. Kanta l-kelb jgħate. ċavetta kienet hawnhekk. Tal-kelb kien hawn. Sa kull ma jonqos nitilgħu il fuq. Għaliex waqfet il-mużika? Għaliex waqfet dik il-mużika kienet l-unika ħaġa kalma f'dal post. L-unika ħaġa li qiegħda tikkalmani. Ma tqabbadniex iktar ansjetà. Kolli ngħid sissa. Naħseb ma niġix noqgħodhaw. Sissa. Sabħa għalih il-pajp tal-gass. Sieħbi ġibtlek naqri kell. Outliner. See what I can do.
Nista niġi noqtaw. Skur. Mux ħan niġi noqtaw. Għandek xċans. Sta ma fitxu nidħlu id-dar. Dal-post. Dan il-post. Għamanna t-toilet għala. Toilet imma. Shower mawx. Għanna toilet bla shower. Għja għazin ħaslu bil-barmi. ġaraġi. Kamra ħara. Store. Il-kamra taħra, għalet. Telefon dil-bed, għalet. L-affarijiet fuq is-sodda. Tajjeb. Cup of tea, tazzate. Tazzate. Kċina, daw. Ġa kontet najt le, li kontet nara fil-komun. Issa qed nara dawn mal-art. Iktar u iktar le. Żgur le. U il-maw. Tazzate. Maletta waħda. Rilassa. Da, ta' kemm miftuħ l-ewwel. I'm scared qed nibżar timmur id-dar. Wara xi ħadd tinġennen. Was nista' inni ma noħroġ barra ftul ta' żmien twil. Dwar niċċekkjaw il-bib ta' barra. Bib ta' barra, la veru msakkar. Appartment. X'affarijiet huma. Sakritni hawn ġew. Sbaħja. Sa tifskelna naqra. Ġiela qed ngħid ara ma jfettilniex toħroġ barra bil-lejl. Find a way out, fimni. Fej se naqbdu noħorġu issa. Tal-gallerija fejn dak li hemm
Sakkaraw ukoll. X'inna forsi. X'kien? Dan fetaħ il-bieb hawn. Right. Isna ma rajna xejn. Ma rajna xejn. Issa nħarġ minn ġod il-kamra kjoġba. Grazzi. Idħol, wala il-bib. Għandna ġavetta tal-bib ta' barra, żgur. Jew tal-gallerija, le tgħidlix li mert imur f'dak id-law. Tgħidlix li rrid. Provajnija fil-bib ta' barra ġavetta jew le. Ma naħsibx, ma nara. Ma toqgħodx iċ-ġavetta. Mela tal-kurutur bil-fors. Mhux tal-kurutur tal-bib tal-gallerija. Nippruvaw. X'nistgħu? X'ħajjiswina? Nippruvaw. Nippruvaw. Mhux jaħdem, wieħed. Għaliex mhux ħallina ngħaddu. Mhux ħaġa u ġew. Xejn pjaċevoli, ovvjament hawn iżjed wirdien hawn. Settiment ta' kull tip. Għaliex mhux qed jaħdem il-bib tal-gallerija. Jekk suppost hemmhekk. Nerġa' prova l-bib tal-gallerija. Nerġa' nipprova jien. Ma immaġinajtix ħadd tkun daqshekk tal-biża'. Assolutament. Assolutament. Għax mhux jinfetaħ. X'infetaħ il-bib. Anke ġol-kamra u l-insetti. L-istess waħda tal-ewwel. Għarret infetaħ bil-maġija sal-bib. Mhux ħajġejtina waqtaw. Mhux ħajtina waħda wara l-oħra. Hux. Jew għandi żball. Għarret. Reġna. Għafmodi biex taqbesaw. Ma tistax. Għaw xaħat jibqataw. Tista forsi jufrinna ftit għajnuna. Le.
fiha l-ħsieb, il-logħba fiha ħafna ħsieb. Ma kontx qed nistenna. Qalu li tal-biża' ma ħsibtix hekk. Sawwej ġejna. Isma' xi torċ, hemm xi ċans, xi torċ. ċans nsibu xi. Torch now. Oh, shop. Inside my yard, I feel like I'm in danger. I have to finish the renovations and move out soon. Ma ħadd id-dar. Erbu. Kena najib. Ajib. Alright, sorry. Ġurnata tajba, paw sejri. Got the nuts. Dak xkien. Feliċ. Tal-bib. Il-forsi l-dumma riftuħ l-bib. Jew nistaw nħallu. Bidu kont qed nibża, issa qed nibża ħafna. Anzi, issa qed nibża iżjed. Why? Aħħar itrajja why? Kemm hu itrija? Why? Why forsi rridu nżibu iktar. Konna l-ewwel kien hawn xi nkwatru hawn ġew. X'ma tajtx klass. Le ma kienx hawn. Mela mhux tajjeb tal-bieb. Torch, għandi bżonn torch. Għandi bżonn sors ta' dawl. F'dodlam jien nara xejn. Taf xi ġifieri xejn. Hawn xi ħaġa tajba ġol friġġ. Xi kini. Jew xi naqra 7-up. لا شيء هذا مسكر هناك ما لنا شيء لا هناك من فين جاينا ست joħroġ xi gass ma ġara xejn asli jista' jisplodi ġek. Għandna bżonn jew torċ. Ċavetta u l-ammont ta' dubbin li hawn u nsetti hawn ċavetta hawn. Ija sbna ċavetta. Naħlef rajt il-xi ħadd ta' wara.
sejjer isni ma rajt xejn. Assolutament xejn ma rajt. Dik wajju kienet dik litra. Mux. Ejja, sa fl-axħar. Nista' nħares warajja. Le, tagħmilli xek ta' titfinix id-dawl. Dan 4 nista' nara xa warajja. I u Y sissa għandna. Jett tinfetaħ tinħalaq waħda il-friġġ. U naqsu l-prodotti. U xi ħadd id-dar. Issa naraw mumkin hawn bib imsakkar infetaħ. Li għadu msakkar. Mela naraw x'awġet il-kamra fejn kienu bil-kaxxi. Jibdew jadduk minn ġedat tip ta' postijiet irqaq. Stenna xi ħaġa. D, E u Y. Żejda kienet. Dik żejda kienet. Qed jipprova jiftaħ. Hawnhekk. X'imkien ieħor. Isma' xbejn. Hawnhekk. L-unika bib imsakkar. L-ewwel xtaqt nidħol issa ma nixtieqx nidħol iżjed. Għandna toilet. Nadif it-toilet. Jew kien hawn xi ħadd jużaw għalih maħmuġ. C, D, E, C u Y. X'tista' tkun il-kelma D, E, C u Y. Decay, forsi decay? Nipprovaw decay, naħseb. X'nisu 5 kelmiet hawn. DE, provaw C, kawsi, A, għana xiela, kemm aħna tajbin, għeġbin. Ma għalix mux għallin niftu. Għanna di. Il-xejdu bradi bħalissa. Crowbar. X'għana għamlu bija? Il-bib bil-planki tal-injam. U fej kien dak il-bib hawnhekk.
ħriġna sa fl-aħħar minn dak l-infern. U ġejna ġew infern ieħor hu. Eżatt dik il-kelma, ġejna ġew infern ieħor. Dawk għajnej. Dawk isom bara għajnej hemm isfel. U m'għandix nafdhom. ħaġa oħra. Propju qegħdin ġo inferni ħaraw. Nistenna xi ħaġa toħroġ. Qed nistenna xi ħaġa toħroġ minn ħin għal ieħor. M'għandix nafda. Matoran. Fej. Waħilt. Ġew immorru dik il-passiġġjata tant sabiħa u fidla. Grazzi Sean. Rridu nerġgħu nagħmluha ġifieri jew ħilsna minnha. Le, rridu nerġgħu nagħmluha. M'iniex ippreparat mentalment. Mentalment m'iniex ippreparat għal ġirja oħra. Alright, rridu niġru. Fej. Rabna. Din x'logħba. Welcome to Kowloon. There is no way out. Code 5913. Ftakruh 5913. Waħda f'waħda, Mhux sew. Waħda f'waħda. Kont qed ngħid, mhux sew. Issa stembaħna barra. Forsi vera ħriġna minn dak l-infern issa, sa fl-aħħar. Thank you, Sean. Grazzi. So, jew dak it-taraċ, jew wow. Jew l-stairway to heaven, jew il-highway to hell. F'daw it-tip tal-lob normalment qatt ma jkun to heaven, imma nistgħu nippruvaw. Now I'm on the street and sort to find a way out of town. Naraw x'hawn hawnhekk. Avolja ġa mhux joġobni jew.
Torch għadili. Eżidu. Eżidu. Ejo, exit. Wasalna. Għaddejn. Le. Da naqtaw l-ktajjen. Għanza nitkellem minni wis. U xaw. Isa xaħġa. Mannix flus. Alright. Missek tamel gifts bis-sound effect. Waslet il-torch. Konna preferi kaku baqa d-dawl. Missek tamel gifts bis-sound effects. Tick Infinity. Naprovata xġili rajtom. Jamluwa. Nistaw naddu għaw. Ija. Ma xej. Nerġaw nitiraw il-fuq. Il-lift mux jaħdem. Il-generators bla fuel u l-starter lever broken. Lever ma dik li hemm fil-magna. U rġajna b'daw l-aħmar. Alright, il-generator da. Ma jinfetaħx. Mal-bibin li jaqtaw, taħbit mal-bibin li jaqtaw għax mu jaġobni xej. Jinfetaħ mal-bibin għal-menu, jew ma xej jinfetaħ. Ma xej jinfetaħ. Nisfel. Fetaħt għal-bib. Ma jfissirx li sinjal tajjeb milli nfetaħ il-bib. Ma sfortunatament rridu ngħaddu minnu u xaqmu. Bandli ta' tfal. Ma' fejġiet. Għaw ekkaw, ngaraw il-boros ta' zibel. Nirrapportak il-konsel. Ma' xej. Nista' ma nidħolx għawek, jew bil-fors. Nista' jew ma nistax. Nista' ma nidħolx. Kien hawn bib miftuħa. Okay. Għadha b'xejn ta' kamra. Waħda li tmixew joħanurek xi ħaġa. Ħares taħt il-ġebla. Fejn il-dika u nafx jgħidula biex tiġini l-kelma. Għalawx sorpriżi hemm jistennewna.
Issa fil-friġġ il-ħamra. Fil-friġġ il-ħamra. Roturi ieħor mudlam. Friġġ il-ħamra edaw. Qed tiċċaqlaq. Xi ħaġa ġo fiha? Tal-waqt inkunu nafu. Did you see that pink clot in the yard? L-inċirata r-roża fil-bitħa ma tixtieqx tara x'hemm warajha? Ma laqqas xejn. Lanqas xejn ma nixtieq nara x'hemm warajha. Ara xi ħlew. Rajtek taħseb li ma rajtekx rajtek jien. Aktar jien nisma' milli jgħidu lin-nies u nilgħab dal-logħob. Min tafal dawn? Garax ta' karozza waħda. My sanctuary is beautiful, is-santwarju sabiħ. Nistaħba wara minn dak l-urur kollu li qed iseħħ fil-familja tiegħi u fit-town. X'tiġi town bil-Malti. Hija ħaġa tajba li ma fadalx persuna ħajja f'Kowlun iżjed. Jkollu bżonna dil-munita, tatna munita. U issa mor nġibu l-lever minn ġo l-vending machine. First you have to get the coin. Fejn l-coin. Ġebniha. Nerġgħu immorru fil-vending machine. U volja minn il-xnara saħta. Tinix iżjed tajja. Fej. Minn hawn? Le hawn. Hello. All right, way. Kafe u sigarett. Lex kaseta. Nfittex kif ħanoħroġ minn hawn. Nadda minnu, naqlaw daw, dik il-palantina li sibna l-ewwel, lew, ovvja li le. Kalla tkun faċli wisq. Allora fejn l-bib li tħalla minnu? Hawnhekk le, tali. Forsi minn hawn ġew qed nerġa' nidħol. Tajjeb, l-unika bozza li kien hemm intfiet. Minna. Biex ikkwita kollox. Ħajjiġri. Ak minn hemm isfel. Isma', jiena ġej fil-paċi. Kull ma għandi bżonn xi ħaġa minn ġol magna ta' warajk.
Nista' noħodha? Jew ħadd tiġi tiġri warajja bħalma ma nsieħbek l-ewwel. Tlaqt. Mort tistaħba hemm wara hu. Mort tistaħbili hemm wara. Tkun warajja ħajtini ħasħażin. Le. Le, kienet ġem. Probabbli għandu sorpriża tajba issa għal nidħlu ġo xi kamra minn dawn. Staw niftħu aħna l-bieb. F'kemm minix ħerqan biex nidħol hawn ġew. ħerqan biex nidħol hawn ġew. Thank you, Malti. Għaw x'għandna interessanti hawn. Sitwazzjoni ħażina. Binti ħarbet mid-dar u ma nafx qed jiġrilha. Marti illa ma toħroġ minn ġol banju fi 3 ijiem. Kulħadd madwari huwa miġnun u ma nafx se nagħmel. Dal-gass li ħeġ mill-pajpijiet qatt ma rajt bħalu qabel. Ma naħseb kollu tort tal-gass. Għajnuni. Xtieq ngħinek imma għandi bżonn min jgħin lili bħalissa. L-bibien għadni ma nistax nidhom. لا تنتفيش التورش. Grazzi. Iktar taraġ. They want to evict us from our neighborhood. The government is hiding the fact that we're dying here. Il-gvern. Fuel. Fej. L-għanda fuel. L-għanda petrol. Nista' naħroġ mill-hawn. Nħares warajja. Daw il-ħsejjes jindikaw li jew xi ħadd qed ikollu a good time jew a very bad time. Ġverek. Ħallini kwit ħanoħroġ. M'għandihomx iżjed. Promise. Ma nerġax niġilgħu. Nista' noħroġ. Ħanoħroġ mill-bieb. Okay. Trauma minna n-nifisa kienet dik l-esperjenza. Issa generator fejn kien l-ewwel morna ħdieħ. Aw ġew fuq fejn kien. Naħseb fuqu.
Xi storbju. Waħda f'waħda. Bas ċans. Nistgħu nitilqu. Jista' jħaffef il-lift. Ciao ciao. Ciao ciao. Wasalna fuq il-bejt. Għaliex qed teħel issa. Alright, teħel naqra inqas. Alright. Hawnhekk ara l-post fejn jiġu jieħdu kafe u sigaretti n-nies ara. Mużika kalma, sodda. Xittet iktar mill-ħajja. Xittet iktar għajli, xittet iżjed għana sodda, taħt l-istilel, mużika kalma, sigarett. Xejn iżjed. S-serenità. Sa minna għalfej. Da. Biex naqtaw dawk. Ġifiri rrid nerġa' ninżel isfel jien. Xeddu għajja. Għattini xi żjed għatajja. Għattini xi żjed għatajja tajtni biżżejjed. Biżżejjed tajja għal-omri. Wara l-kelb. Ġej maħna. Nsemmuh illa l-kelb, inti nsemmuh Fido. Nsemmuh Fido, jġobkom Fido. Ħriġna. Lesti? Le, mux lesti. Fadal bitċoħra, x ma kienx bizzejiet. Sawinniet. Għaxen għadna. Fadal il-nies għaw. Raġvin. Kolla sew. Rajt jider. Rada. Pero kera. Tipprova taħrab. Jinżel il-garax fuqek u tibqa' taħta. Kera. Dana. Rajt jgħataw issa ħna. Hawnhekk minn fejn ġejna. Minn fejn bdejna fil-bidu. Le. Ieħor, terabbat rasu. Bibta barra, bibta barra. Lesti? Lesti, għabdejnija? Għabdejnija jew għal l-bicċu ħarassa? Le, ħriġna. Il-karozza. Isa. ċaw u saħħa. Paċi u barka. Kif tgħid? Paċi u barka. Ġifieri l-post ma kienx jeżisti. Kienet viżjoni li kienet jaraħ mibni, kien ġa mwaqqa'.
issa u fej. Reċentement kien hemm ħafna rapporti l-pulizija fuq nies li kienu Kowloon, fuq nies li marru Kowloon jgħidu li raw City ma tix tieni ċans. Kowloon City ġiet demolita 5 snin ilu kienet waħda mill-agħar cities fiċ-Ċina. X'bagħad bil-fors taqbel id-demolition kien hemm esperjenzat, kien hemm ħafna crime, ħafna jagħmlu lill-gvern kien lest jagħmel ħafna affarijiet biex iwaqqa' Kowloon. Waħda tal-aħħar. Ma kinux biżżejjed, waħda tal-aħħar. Welcome to Kowloon kienet dik.